Fit-tieni jum ta' Jannar tħabbar li aktar minn 60,000 persuna mietu mijiet oħra ndarbu fil-gwerra ċivili tas-Sirja li kienet ilha għaddejja għal 22 xahar. Fil-25 ta' Jannar flelu it-tieni anniversarju mir-rivoluzzjoni fl-Eġittu bdew protesti violenti kontra l-gvern ta' Morsi u l-ideoloġija konservattiva Islamika li kien iħaddan. Protesti li komplew jikbru meta l-President Morsi naqas li daħħal aktar libertajiet ċivili u ġustizzja soċjali fil-pajjiż. L-għada fis-26 ta' Jannar il-vjolenza komplet tikber wara li 21 persuna ingħataw sentenza għal mewt minħabba l-partiċipazzjoni tagħhom fi fratterija waqt logħba futbol fi frar tas-sena ta' qabel li waslet għal mewt ta' 75 persuna. Min tal-inqas 45 persuna oħra nqatlu f'Port Said, dan seħħ wara li l-protestanti firxu l-protesti tagħhom madwar il-belt u attakkaw fost oħrajn qases tal-pulizija, impjant tal-elettriku u ħabs lokali. Rapporti kienu indikaw li kienu l-pulizija li sparaw u għadbu l-gas ta' dmuħ fuq il-vitmi. Il-protesti matul il-jiem komplew jixterdu saħansitra fil-kapitali Kajri. Il-11 ta' frar rat ħambira tar-riżenja tal-Papa Benedittu XVI. Dan kien l-ewwel każ ta' riżenja minn kap tal-Knisja sa mill-1415. Fil-fatt il-Papa Benedittu XVI sostna li kien ħajrtira fit-28 ta' frar minħabba saħħa u l-età avvanzata tiegħu. Fil-5 ta' Marzu, wara 14 sena fit-tmum tal-pajjiż, il-President tal-Venezuela Hugo Chavez ħalla din id-dinja minħabba l-marda kifra tal-kanċer. Wara jumejn ta' konklavi fit-13 ta' Marzu, l-Kardinali għażlu lill-Arġentin Jorge Mario Bergoglio biex jieħu rriedni tal-Knisja Kattolika. Fratelli e sorelle, buonasera. Il-Papa Franġisku ta' 76 sena huwa fil-fatt l-ewwel Papa mill-Amerika Latina. Fl-14 ta' Marzu Xi Jinping assuma l-Presidenza taċ-Ċina dan wara li mill-2956 delegat wieħed biss ivvota kontra Xi u 3 astjenew. Fit-13 ta' April il-Prim Ministru tal-Palestina Salam Fayyad irreżenja u jibqa' magħruf għat-titjib fl-infrastruttura li wettaq fil-pajjiż u ġenera aktar ekonomija fil-pajjiż. Għadha mhux ċerta kif ir-riżenja ta' Fayyad affettwat ir-rikonċiljazzjoni bejn il-Fatah u l-Ħamas. Fit-22 ta' Mejju soldat ġie maqtul fit-triq f'Londra minn żewġ irġiel armati biskieken. Wara ftit tal-ħin il-pulizija arrestaw liż-żewġ irġiel. Dan il-każ qed jitqies mir-Renju Unit bħala att terroristiku. Ġunju beda bi protesti kontra l-gvernu tmexxija tal-Prim Ministru Tork. Il-protestanti talbu għar-riżenja ta' Erdogan li dan min-naħa tiegħu qabel li jiltaqa' mar-rappreżentanti tal-gruppi tad-demonstranti. Sanittant 10 tim wara fil-11 ta' Ġunju l-pulizija ta' tissalt fuq id-demonstranti billi tefgħu gas ta' dmuħ u ġelhom joħorġu minn Park Ewlieni. Fit-30 ta' Ġunju seħħew protesti kbar fl-Eġittu kontra l-President Mohammed Morsi fl-eluq l-ewwel sena tiegħu.